li għana ta' Six Week Challenge, għamil xejn congratulations ma' li għamil se ta' sew, ikollu ftejn għal video. X'wassek biex tajt isma' jiena wasal ismin, it-teġdiet, illi nagħmel xi ħaġa, x'kienet idejjek, x'ma kienx qed jogħġbok fik, xi xtaqt infeddel għalija. Jiena ma dejjem nisib, monta t-tfal, u dejjem ma mandigo, u jiena li għamil ġesib. Dejjem nusib it-tfal, dejjem għamil l-affarijiet għalihom, għal-raġel, għal-familja, tal-attwali, u jiena li dejjem għall-affar. Fajnej, kont insomma xejn Facebook, xejn il-video kollu wara x-xogħol, u internet vertawhom, u minn hemmhekk tħajjar biex nagħmel Six Week Challenge. Tajjeb ħafna, jiġifieri inti kont tħoss li għax ma kontx qed tagħti lilek nifsek. Ikkawżalek forsi inti id-dea, il-feelings li ma nittellimhom lejn għalik għax-xejn. Jiena bdejt nsitt fil-peace. L-istress li kelli kont qed nikol iktar, fajt għandi stajt waħdi, iżda ma nixtiex. Ma bitx xi ħadd tiegħi. Bażikament għandi xi ħadd professjonali Napprezzaw ħafna. Ikollok tgħidilna waqt il-challenge issa iktar milli qabel li wara waqt. X'kont qed tħoss forsi jekk deġa ħadet nota x'differenzi, x'kien qisu hekk l-andament ta' waqt dak is-siġġett. ħaġa li ġejt jiena minn challenge naf li ġejja l-challenge naf li ġejja li jkun xi ħaġa li ġejja li waqt il-sessions na vera kont pjaċira ġodda bejn il-mostrajja ħafna ġdejt mill-ewwel nhar differenza mill-ewwel session bażikament. U ħassejt li tajjeb u kellha bejn il-mostrajja kellek tajjeb li ġej u nagħmel il-sessions. Dan ġej. Ikollok tgħidli issa li qegħdin għal kemm għaddejja l-ossiġġimat tiegħek. X'differenzi ngħid? X'differenzi qed tħoss? Forsi xi ħadd reklamat għalek, ma għandi Differenza kbira, għax ħassejt li l-ħossni ħafifa, l-ħossni iktar attiva, ma nista' li naf f'għandi li wara li għal xinta u ma nisib li kelli għandi farna li jkun kollox. Ħossni li tajjeb ħafna, ma nista' ħafna. U b'ħseb li jkompli għax ma nixtieq fil-fatt biex nitosbu naqxej li qed tajjeb illi kemm importanti illi l-ewwel siġġimat iva il-bidu huwa l-tajjeb, il-bidu huwa l-aktar li għandna bżonn nagħmlu sforz, però l-bidu huwa biss qisu ta' innuttatura għal dak li verament hemm bżonn u li hemm bżonn huwa illi dak it-tajjeb li nagħmlu nagħmlu. Jiena nemmen li tkun hemm xi ħadd jivvotaw, li tkun hemm xi ħadd professjonali li jagħmel, għax għalkemm alright nagħmluha fuq l-internet u l-information. Però dejjem meta tkun waħdek dejjem waħdek isek vera ma tistax tagħti punt, imma meta jkun hemm xi ħadd qed jgħallem, qed jgħidlek kif għandek tiekol. Dejjem għandek iktar attent. Iktar titgħallem u iktar Ikollok tajjeb kien hemm xi bidliet fiżiċi illi rajt fik Malika daw is-siġġimat. ċertu wieħed ma kienx jiktub li kont nagħtihom l-aħbar. Biżammejt. Miskien ma ħallux. Sewwa. U fil-fatt Malika